Il-Ministru tal-Ġustizzja għandu dmiru obbligu morali u legali li jagħti spjegazzjoni immedjata dan wara li kien iżvelat illi avukat mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali f'inqas minn 19-il siegħa għadda biex beda minn dalgħodu jidher għal Jorgen Fenech f'kawża kostituzzjonali li Fenech fetaħ kontra l-istess Avukat Ġenerali. Il-Times fil-fatt identifikat lill-avukat Charles Merċieqa bħala l-avukat li qed jidher għall-imprenditur Jorgen Fenech. Il-Partit Nazzjonalista spjega li dan il-pass jindika kif f'inqas minn 19-il siegħa avukat fl-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali irreżenja ħallas in-notice period u beda jidher għal persuna li tinsab akkużata bl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Fis-sqarrija maħruġa mid-deputat Jason Azzopardi, il-Partit Nazzjonalista insista li l-Ministru tal-Ġustizzja Edward Zammit Lewis għandu jagħti s-serħan tal-moħħ dwar meta beda l-kuntatt bejn dan l-avukat u l-klijent ġdid tiegħu u jispjega kif dan tħalla jiġri. L-Oppożizzjoni tistenna li l-Ministru Zammit Lewis jgħid ċaru tont x'passi qed jieħu. Il-Partit Nazzjonalista qal li l-Ministru għall-Ġustizzja għandu responsabilità jiddikjara x'miżuri ħa biex l-aċċess lill-avukat Merċieqa seta' kellu għall-inkartament, provi, dokumenti u xhieda konfidenzjali fil-każ dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia li nsabu fl-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali ma jsarfux f'dannu irreparabbli għall proċess tal-ġustizzja f'dan il-każ.